Il-qasam ta' disabilità huwa qasam importanti ħafna sabiex tinbena s-soċjetà fejn kulħadd ikollu l-opportunità li jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. It-tnejn Joseph Muscat ħabbar numru ta' proposti konkreti maħsuba biex il-persuni b'diżabilità ikollhom ħajja dejjem iktar indipendenti fis-soċjetà Maltija. Fil-Breakfast News ta' One, it-tlieta filgħodu Joe Gerada, konsulent mal-Federazzjoni għall-Organizzazzjonijiet tal-Persuni b'Diżabilità, jisħaq illi il-miżuri imħabbra minn Joseph Muscat jindirizzaw l-istadji kollha tal-persuni b'diżabilità. Ix-xogħol huwa li tagħti id-dinjità lill-persuna. Lill-persuna tajlu inti tiswa, inti għandek x'tikkontribwixxi, inti parti mill-komunità. Mela għandna bżonn il-ħin tiegħek f'din iċ-ċirkostanza. U x-xogħol jippreżenta dik is-sitwazzjoni. Għalhekk il-miżura supported employment hija ċertament waħda mill-pilastri li fuqhom tinbena politika bis-serjetà favur il-persuni b'diżabilità. Fost il-proposti hemm dik li jissaħħu l-iskemi eżistenti ta' supported employment tal-persuni b'diżabilità. Din il-proposta għal Joe Gerada tagħti dinjità lil persuni b'diżabilità. Li tara nisġa sabiħa bejn diversi miżuri. Għal inti m'intix qed tara emeġer, imma inti qed tara qisu xi ħadd qed jara ritratt fit-tul ta' stadji differenti tal-persuni b'diżabilità u qed jindirizza miżuri differenti għal stadji differenti. Gvern ġdid qed jagħti assigurazzjoni li kull persuna b'diżabilità tinstabila residenza fil-komunità f'dar komunitarja ta' daqs żgħir biex tibqa' tgħix ħajja komda u dinjituża. Għal Joe Gerada din il-proposta tagħti serħan il-moħħ lill-ġenituri ta' persuni b'diżabilità għal meta jiġu nieqsa. Una fejn jidħol l-iskwiżjoni ta' serħan il-moħħ. Il-proposta li hemm qudiemna hija li hemm il-garanzija li dawk kollha li għandhom bżonn u jixtiequ jgħixu bħal ħaddieħor fil-komunità, allura se jkollhom l-opportunità għaliha din. Ma' dawn l-inċentivi, gvern ġdid se jdaħħal miżura oħra li tinċentiva l-użu ta' trazz biex permezz tagħhom ir-riżorsi finanzjarji, assi u l-wirt li jitħalla minn ġenituri u persuni oħra lill-ulied b'diżabilità jiġu użati bl-aħjar mod u fl-aħjar interess tal-ulied. Ċertament, u norma dak li kont qed ngħid qabel, hawnhekk qegħdin naraw niżġa ta' proposti li xi ħadd qiegħed iħares lejn l-istadji varji tal-persuna b'diżabilità u qegħdin jiġu indirizzati miżuri għal diversi stadji f'dak il-proċess. Però ċertament l-involviment tal-persuni b'diżabilità f'dan il-proċess huwa kruċjali għas-suċċess tiegħu. Fil-ġimgħat li ġejjin, il-Partit Laburista se jħabbar aktar inizjattivi bilan illi jinċentivaw lil min iħaddem sabiex jimpjega persuni b'diżabilità.